il-qasam tas-saħħa minn dejjem kien pilastru tal-politika tal-Partit Nazzjonalista, pilastru li s-sarraf rizultati eccellenti li waslu biex il-poplu Malti jeti minn kualità tajba fis servizz tas-saħħa. Dan għalu l-kellim tal-oppozizjoni dwar is saħħa Claudio Grek f'intervista intervista ma dan l-istazzjon dwar il-wolġ di tijaw f-shadow cabinet fil-parlament id deputat Grek stqar li s-settur tas s-saxħa u mis setturi l-aktar importanti un sensittivi li għan fl-amministrazzjoni pubblika ta' pajizna. Claudio Grek għal li jħossu privileġġat li l-kap tal-oppozizjoni sajmin buzuttil, għazlu biex ikun xedow minister f'dan il-qasam. U għal li s-settur tas s-saxħa se jkunet jgħati opportunita gbar li l-poplu malti, izda fl-istess waqt se jkunet joffri sfidi gbar li l-pajiz. Dawn l-opportunitajiet se jkunu ġejjin mill-avvanzi kbar li qed fil-kamp tat-teknoloġija marbuta mal-qasam mediku, kif ukoll l-opportunitajiet li ġejjin minn mediċini ġodda li se jkunu qed l-ħajja tan-nies. Id-Deputat Nazzjonalista saħaq li l-isfidi marbuti mas-saħħa m'għandhomx ikunu indirizzati bir-retorika, iżda bazzjonijiet u bit-tmexxija l-akbar sfida li għandu pajizna u dimu f'dan il-settur li huwa il li għal ja sfida marbuta mal l-aspet finanzjarju. Ta' kif aħna ser inkomplu naħdmu biex insostnu dan il-settur, biex insostnu il-level il u l-kualità tal tal-kura tas-saħħa f'dan il-settur u kif eh, f'dan fil-kontest ekonomiku ta' pajizna u fil-kontest fiskali ta' pajizna aħna ser inkomplu eh, insostnu il-finanzjament tal-kura tal tas-saħħa b'xejn b'xejn f'pajjiżna. Ma dan żied Grek, l-Oppożizzjoni se tibqa' tkun lejali lejn pajjiżna, tiskrutinja l-operat tal-Gvern u ma tħallix kollox jisu qisu xejn mhux Fl-istess l-Oppożizzjoni se tkun qed tikkontribwixxi l-idejja tagħha dwar kif jista jsiru l-affarijiet aħjar. Aħna rridu nżommu lill-Gvern accountable tal-wediet elettorali li jagħmel. Saru ħafna wediet, saru Kem trit weddit, sar weddit il-li aħna nibżaw li muxkolla kem mumma sostenibli, u għalek aħna rridu naraw s l-dak li ġimwijat jitwetta, pero waqt li jħat jitwetta ma jipperikolax kem il-finanzjament ta' settur ta' s kif kol il-finanzi ta' pajizna. id deputat nazjonalista għalli fl-axħar mill-axħar danu pajista ta' kolħat, u mux pajista min fil-gvernjon fl oppozizjoni Il-Partit Nazzjonalista fl-Oppożizzjoni għandu rwol ewlieni biex il-kura tas-saħħa titjieb.